Mhux l-ewwel darba li Robert Abela ħarab milli wieġeb mistoqsijiet sempliċi fuq temi li l-aktar qed jaffettwaw lil pajjiżna u fl-aħħar snin rajna wkoll l-istess Abela li għadu ma sabx il-kuraġġ li affronta lil Bernard Grech għal dibattitu tant illi kull sejħa li saret fuq stazzjonijiet differenti huwa dejjem irrifjuta u ħarab milli attendi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech jgħid li hu qatt ma kellu problema jiddibatti ma' Robert Abela. Ma rridx jagħmel dibattitu ma' Idrin Delija, ma rridx jagħmel dibattiti miegħi. Jiena nista' ngħidlek huwa li kull meta l-medja talbitni intervista tajtilha. Kull meta talbuna biex nagħmlu dibattitu aċċettajt, saħansitra għandi threads ta' emails, tajjeb, mibawti minn preżentatur tajjeb li jagħmel programm fuq ir-radju fejn talabna għalhekk naf li Robert Abela fuq l-istess email tajjeb diversi drabi biex immorru għal dibattitu jien naċċetta u Robert Abela ma jaċċettax. Ġifieri din hija nafuha. Għaliex? Għax Robert Abela ma jridx jesponi ruħu għaċ-ċans illi jitlef biċċa, allura jilab biss fejn huwa għandu l-kontroll. Meta din il-ġimgħa kien intervistat fil-programm Spotlight, Bernard Grech qal li dan kollu huwa sforzi l-biża' li qed taħkem lil Robert Abela għaliex jaf li ma jistax iwieġeb għal ħniżrijiet li qed jagħmlu l-membri Laburisti u oħrajn tal-qalba waqt li l-poplu qed jara kif se jwassal sal-aħħar tax-xahar. Dawn kienu wkoll ġimgħati li fihom Robert Abela ffaċċja inkwit kbir intern tant illi kellu jbaxxi rasu għal diversi esponenti antiki tal-Labour li qed jidħlu lura wara l-pressjoni li kien hemm mill-klikka ta' Joseph Muscat.